L-Malta installat l-impjant temporanju ta' ġenerazzjoni tal-elettriku li se jitħaddem f'każi ta' emerġenza meta tinqala xi ħsara f'wieħed mis-sorsi ewlenin ta' ġenerazzjoni f'pajjiżna fil-perjodu fejn id-domanda tkun l-aktar għolja. Fi-stqarrija l-Malta sostniet li l-impjant li se jservi bħala sors temporanju kapaċi jiġġenera 60 megawatt u qiegħed hemm biex jiżgura provvista mingħajr interruzzjonijiet. Intqal li wara sejħa pubblika għall-offerti dan l-impjant qed jinkera mingħand il-kumpanija UNEC Limited sakemm jitlesta u jibda jopera it-tieni interconnector ta' pajjiżna ma' Sqallija. Wan jitkellem mal-Inġinier Julian Xikluna dwar l-iskop ta' dan l-impjant temporanju. L-iskop ta' dan l-impjant ħajkun hawnhekk as a last resort, sewwa ġifieri bħala Malta ħanużaw f'każijiet ta' emerġenza maġġuri, f'każ li jkollna ħsara teknika jew ħsara komplessa f'wieħed mill-ikbar sorsi ta' enerġija l-għandna, ġifieri l-interconnector jew forsi il-power station tal-gass sewwa. U ħajkun qed jintużaw ukoll l-iżjed f'mumenti kritiċi, ġifieri jekk dik il-ħsara tinqala f'wieħed mill-perjodi kritiċi tal-pajjiż li jkunu ħafna drabi s-sajf u jew forsi fl-ewwel ftit ġimgħat tax-xitwa fejn hemmhekk id-domanda tkun daqsxejn iżjed minn normal. Fl-istqarrija, iċ-Chairman Eżekuttiv tal-Malta l-Inġinier Rajin Fafa sostna li sar ħafna xogħol biex dan l-impjant ikun ikkommissjonat u spjega wkoll li sa dan it-tant qed jaħdmu fuq it-tisħiħ tal-ġenerazzjoni u d-distribuzzjoni biex tkompli tissaħħaħ l-infrastruttura tal-enerġija. Intqal li f'din is-sena biss l-Malta qed tinvesti mal-55 miljun euro biex issaħħaħ l-infrastruttura tal-elettriku tagħha waqt li qed tiġi infurzata is-sistema tad-distribuzzjoni madwar il-pajjiż. Fil-fatt, fi żmien 6 xhur biss l-Malta poġġiet aktar minn 82 kilometru ta' cables ġodda ta' voltaġġ medju li żiedu r-reżiljenza u l-flessibilità tan-netwerk ta' distribuzzjoni f'Azzanħawi.